l-ewwel seduta li konna wara l-tajjel tas-sajf, nisperaw li għal-ħabta ta' Ottubru, fi Ottubru, tkun fil-Parlament ġdid fejn hemmhekk ukoll il-plenarja mod immedjat fil-Parlament jibda jxandar ukoll fuq il-video live streaming bħalma qed isir fil-kumitati kollha parlamentari. U allura mill-istudju ħareġ li Malta fost 120 pajjiż tal-Ewropa hija l-iktar pajjiż illi m'għandha l-ebda forma ta' autonomija. Aħna qar dak li huwa autonomija minn ċifru li huwa pajjiż maqsum. Bħalissa hemm più o meno 43 u kultant 44 ħaddim li jaħdem hemmhekk inkluż il-Clark fil-Parlament. Mill-riċerka li għamilna, l-average huwa li għal kull membru parlamentari fil-Parlamenti Ewropej għandu tkun hemm 3 impjegati. Aħna qegħdin ngħidu immorru għal iktar waħda baxxa, iktar waħda li nistgħu naħdmu bl-iktar mod modest, illi għal kull membru jkun hemm isu average ta' 1.16, ġifieri għal 7 membru 69 bħalma qegħdin bħalissa, għandna bżonn ta' 80 impjegat, dan ma nħalli xejn id-dritt li aħna għandna jkollna wkoll il-ċannel parlamentari b'mod indipendenti biex il-poplu Malti jkollu dritt ikun jaf dak kollu qed isir min-naħa tal-Parlament għall konsum tal-poplu ġenerali.